Il-bastiment Alan Kurdi tal-organizzazzjoni CI salva 44 immigranti ieħor li kienu f'diffikultà f'nofs il-Mediterran u ma kienu qed ibaħħru fuq dgħajsa tal-injam u kienu ilhom bejn sema u ilma minn nhar is-Sibt. F'messaġġ fuq Twitter, CI qalu illi matul il-lejl intbatet petrol boat tal-AFM sabiex tassistihom. Fil-fatt l-immigranti ttieħdu minn fuq l-Alan Kurdi sabiex jitwasslu l-art. Il-medja Taljana qed tirrapporta li fost l-immigranti kien hemm 4 nisa u 3 tfal, waħda minnhom tarbija ta' sena u ftit xhur. Huma ddaħlu fil-bażi tal-Armata għal ħabta tal-4:30 ta' wara nofsinhar. Din il-wasla ta' immigranti f'Malta ttella għal madwar 1000 fit-total ta' persuni li ddaħlu f'pajjiżna fl-ewwel 6 xhur tas-sena. Kriżi li xejn ma jindika li se taffi f'dawn ix-xhur tas-sajf hekk kif it-temp qed ikun wieħed favorevoli u l-vjaġġi klandestini lejn l-Ewropa qed jintensifikaw. Intant f'ħidma separata matul il-lejl li għadda l-awtoritajiet Taljani salvaw grupp ieħor ta' 47 immigrant huma ddaħlu b'dgħajsa tal-Gwardja ta' Finanza Taljana fil-port ta' Pozzallo fi Sqallija. Din il-wasla tpoġġi għal 3100 it-total ta' immigranti li ddaħlu fl-Italja mill-bidu tas-sena sa issa, numru ħafna anqas minn dawk li kienu jidħlu fi snin passati. Ċifri li ħareġ il-Gvern Taljan jikkonfermaw illi sa sentejn ilu kienu jidħlu ma' 80,000 immigrant aktar. Dan huwa konferma ta' kemm qed iżomm sod il-Viċi Prim Ministru Taljan Matteo Salvini fil-politika tiegħu li jagħlaq il-portijiet.